Tul dawn l-aħħar 4 snin il-Gvern qatt ma xekkel lin-negozjant milli jkompli jimraħ u jikber. Il-budget tas-sena d-dieħla mhux binqas hekk kif se jkompli jgħin biex tissaħħaħ il-kompetittività u jiġu sfruttati l-opportunitajiet li jiġu minn madwar id-dinja. Fid-diskors tiegħu huwa jħabbar il-budget, il-Ministru Edward Scicluna saħaq li l-Gvern jemmen bi sħiħ fin-negozji żgħar u medji għaliex huma parti soda mill-mutur tal-ekonomija. Wara 18-il sena ma jsir xejn, il-Gvern se jwessa threshold tal-eżenzjoni mill-VAT minn 14,000 euro għal 20,000 euro. Il-budget tas-sena d-dieħla jħares ukoll biex pajjiżna jaħdem b'mod attiv ħalli jisfrutta l-opportunitajiet li se jinħolqu minn Brexit. Hawnhekk il-Gvern se jwaqqaf grupp ta' ħidma li jfassal strateġija biex Malta tattira kumpaniji li jkunu jridu jirrelokaw hekk kif ir-Renju Unit mhux se jibqa' stat membru tal-Unjoni Ewropea. Bħalma l-kumpanija Star diġà għażlet lil Malta, pajjiżna jrid joħloq l-istrutturi meħtieġa sabiex jattira iżjed kumpaniji b'mod partikolari dawk involuti fl-industriji tal-avjazzjoni u dik marittima. Brabta mal-istrateġija tal-blockchain li pajjiżna qed ikun pjunier ħalli tinbidel f'ċentru ta' eċċellenza f'din it-teknoloġija, il-Gvern se jwaqqaf dak magħruf bħala l-Blockchain Hub. Hawnhekk se jkun varat ukoll programm ta' taħriġ għall-impjegati taċ-ċivil biex jifhmu aħjar l-użu ta' din it-teknoloġija. Din mistennija ddaħħal lil Malta fis-swieq ġodda li potenzjalment jistgħu jkunu muturi ġodda tal-ekonomija.